Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ kelinu żammi. Ħutijejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri għaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna l-Verġni Marija bħala eżempju ta' imħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel li l-Knisja jew tħares bħala l-preċetti tal-imħabba tingħata għal qadej tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli: Mur u għajjat f'udnejn Ġerusalem u għejdilha. Dan jgħid il-Mulej: ftakart fil-ħlewwa ta' żożitek, fl-imħabba tal-erusija tiegħek, meta kont tiġri warajja fid-deżert fart mhux miżruha. Iżrael kien ikkonsagrat lil-Mulej l-ewwel frott tiegħu. Dawk kollha li kienu jieklu minnu kienu jiġbdu fuqhom il-kastig. Il-ħsara kienet taqa' fuqhom. Oraklu tal-Mulej: jien ġibtkom fart qisha ġnien biex tieklu l-frott tagħha u dduqu l-benna tagħha. Imma ġejtu u tebbajtuli arti, waqajtuli l-wirt tiegħi fajb. Il-qassisien ma staqsewx fejn hu l-Mulej. L-orrief tal-liġi ma għarfunix, ir-rajja dimbu kontrija, il-profeti ħabbru f'isem Baal u marru wara ħwejjeġ firħa. Staġbu smewiet b'dan, tkexkxu fuq li tkexkxu, oraklu tal-Mulej. Għax tnejn huma dnubiet tal-popli tiegħi, telqu lili lajn tal-ilma ġieri biex ħaffru bjar għalihom, bjar miksura li ma jżommux ilma. Il-kelma tal-Mulej. Mulej, għandek hemm lajn tal-ħajja. Mulej, sa smewiet tasal it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek, mola smewiet il-ġustizzja tiegħek, baħar bla qiegħ il-ħaq tiegħek. Mulej, għandek hemm il-għajn tal-ħajja. Kemm hija għażiża t-tieba tiegħek u Alla, għaddel ta' ġwenħajk jistkennu u liet il-bnedmejn. Jiġbaw bil-ġid tad-dar tiegħek, tiksihom ixmara tal-għena tiegħek. Mulej, għandek hemm l-għajn tal-ħajja. Għax għandek hemm il-għajn tal-ħajja, fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Żomm it-tieba tiegħek ma' min jarfek, il-ġustizzja tiegħek ma' min hu qalbu safja. Mulej, għandek hemm il-għajn tal-ħajja. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxiepli u staqsewh: għaliex tkellimhom bil-parabboli? U hu weġġibhom: għax lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna ta' smewiet, iżda lilhom dan ma kienx mogħti, għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll, iżda min m'għandux itteħidlu saħansitra dak li għandu.
Jien għalhekk inkellimhom bil-parabboli għax iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk isseħħ fihom il-profezija ta' Iżajija li tgħid: tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux u tħarsu kemm tħarsu ma tarawx. Għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset, kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom u għalqu għajnejhom li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jiena infejjaqhom. Iżda intom ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżies għandna nieħdu ħafna bis-serjetà għaliex il-mulej Ġesu qed jagħmilna propju dan id-domanda, qed jistedinna biex aħna nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Jekk aħniex sempliċement nisimgħu biex inkunu smajna jew naraw u jibqa' kollox għaddej. Hawnhekk meta Ġesu jikkwota anke l-profeta lill-profeta Iżajija qed jurihom xi fisser tisma', xi fisser tara. Għal Ġesu li tara u tisma' ma jfissirx bl-għajnejn tal-ġisem jew bil-widnejn, imma jfisser li dik il-kelma tiegħu inti tilqaħħa u tħallija tfejqek. Ġibu biss quddiem għajnejkom tant eluf ta' nies fl-artijiet tal-missjoni li għadhom ma semgħux bi Kristu. X'għandhom aħjar minni u minnek? U jien għandi din ix-xorti li nisma' kuljum il-kelma ta' Alla u din il-kelma ta' Alla qiegħed inħallija tfejjaqni jew minn widna tidħol u mill-oħra toħroġ. Jew nitolbu l-mulejjek u nemmnu f'dawn il-kliem. Jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jiena infejjaqhom. Għalhekk il-qudiesa eżies. Il-qudiesa mhijiex sempliċi rrid li jimmur jisni għamil dak li kelli nagħmel u daqshekk. Il-qudiesa huwa l-mument fejn fija tinżera l-kelma talla u jekk jien nilqaħħa din il-kelma talla inħallija tibdilni, inħallija tfejjaqni. Inkella ħanuża kelma ftit goffa għalija u għalikom. Nista' nqaddes 1000 qudiesa kuljum, imma jekk din il-kelma talla ma tibdillejx il-ħajja bil-mod huwa kollu ta' xejn. U ikun jgħod għalija wkoll u għalina din iċ-ċanfira tal-profeta Iżajija. Tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux u tħarsu kemm tħarsu ma tarawx. Għaliex? Għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset. Alla jrid jagħmel patt magħna l-bnedmin sabiex l-esperjenza tal-laqgħa tagħna miegħu permezz ta' Ibnu tkun tassew iċ-ċentru ta' ħajjitna u mezz li bih aħna nikbru f'imħabbitna lejh. U Alla, ejn lis-saċerdoti iħabbru u jfissru l-kelma tiegħek bil-fidi sabiex il-bnedmin kollha jiftħu qalbhom għal verità tiegħek. Nitolbu. Aqta' mulej il-għaġġ ta' dawk li qegħdin ifittxuk biex isibu fik il-għajn tal-ħajja. Nitolbu.
Għati lilna mulej il-fidi li nimxu il-jiem kollha ta' ħajjitna fil-preżenza tiegħek ħalli narfu naraw is-salvazzjoni tiegħek fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbuk mulej biex tbirek il-familji tagħna minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija. Kompli jixħet il-ħarsa ta' mħabba tiegħek fuq il-morda ħutna u fuq dak kollha li jduru bihom b'tant sagrifiċċju u imħabba. Nitolbu. Kunu mulej mal-emigranti tagħna. Għamel li huma kemm il-bot minn pajjiżna iżommu sħiħa fil-qalb tagħhom il-fidi tagħhom fik u jarfu jgħadduha lill-ulied u liedhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u għatina dak li qegħdin nitolbuk bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddiż dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru bil-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Nbierak nġej fisem il-mulej u sanna fil-għoli tasmin. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk li tolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Iftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Iftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin tiegħek, partikolarment Kelin u Zammit, u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu siedna. Jew ngħidu tliet avamarijiet l-Omna Marija biex tkun magħna ħalli aħna inħallu il-kelma ta' Alla tibdilna u tfejjaqna. Ngħidu fl-imtien. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.